Għaddew 20 xahar minn l-Kummissarju tal-Pulizija Angela Gaffa sar jaf bil-każ tar-rekit tal-benefiċċji soċjali. Iżda s'issa l-korp ħa azzjoni biss kontra dawk li ħadu fondi mhux intitolati għalihom u ma ħax azzjoni kontra l-moħħ wara dan ir-rekit. F'konferenza tal-aħbarijiet il-President tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina għalli Gaffa għandu minnu fih warrab mill-pożizzjoni tiegħu hekk kif qed ikun ostaklu għal pajjiżna. Dan minħabba nuqqas azzjoni quddiem dawk kompliċi fil-każ tal-benefiċċji soċjali illi wassal għal serq ta' miljuni ta' euro. Robert Aquilina fakkar kif Gaffa żamm skiet totali dwar dan kollu tant li ħeba mill-pubbliku għal sentejn sħaħ fil-waqt li ressaq biss il-qorti lil dawk li huwa sejħilhom il-ħut iż-żgħar iżda mhux lil-ħut il-kbir. Il-President tar-Repubblika qal li l-Kummissarju tal-Pulizija baqalu ħafna persuni xi ressaq l-qorti. Fosthom dawk li falsifikaw il-firem, dawk il-persuni li kienu l-moħħ wara dan is-serq u impjegati tal-Gvern li użaw il-pożizzjoni tagħhom għal skopijiet tagħhom. Fosthom Silvio Grixxi u persuni mill-Partit Laburista bl-iskop li jinxraw il-voti għall-elezzjoni 2022. Angela Gaffa llum il-ġurnata sar l-ikbar insurance għal ħut il-kbir għal kriminali il-kbar ta' pajjiżna għal politiċi kriminali. Dawn jafu illi x'ħin din l-evidenza tiġi l-evidenza tar-reati li huma jwettqu tiġu quddiem il-Kummissarju tal-Pulizija Angela Gaffa huwa jagħmel il-mod illi il-Korp tal-Pulizija ma jafas kemm għandu jafas fuq dak il-każ partikolari u propju jagħti lil ħut il-kbir bis-silenzju tiegħu. Jiena nista' ngħidilkom illi kellmuni ambaxxaturi ta' pajjiżi oħra u jgħiduli kemm huma skandalizzati bl-imġiba tal-Kummissarju tal-Pulizija Angela Gaffa. Robert Aquilina insista li n-nuqqas azzjoni minn Gaffa qed wassal għal inġustizzji kbar fil-waqt li fakkar li ħadd m'għandu jkun il-fuq mill-liġi. Kien hawnhekk fejn appella biex wieħed jaqaf jipproteġi lil politiċi kriminali u jwettaq l-obbligu tiegħu.